Allura ngħid, xi studenti qegħdin nikkreaw aħna, daw għandhom intelligenza jew le, jew sempliċiment qed nagħmluhom akademiċi imma la qed intuhom etika, la qed intuhom moħħ biex jaħdmu, għax din hija serjissima. Ma nistax ma nallanċajix għal dak li ġara dolodu fil-debate li kien hemm ġewwa l-Università. Għaliex jiena meta nara numru kbir ta' studenti iċabċbu lill-Prim Ministru bir-rispett kollu, allura ngħid, xi studenti qegħdin nikkreaw aħna, daw għandhom intelligenza jew le, jew sempliċiment qed nagħmluhom akademiċi imma la qed intuhom etika, la qed intuhom moħħ biex jaħdmu, għax din hija serjissima. Jiġifieri il-ġenerazzjoni ta' studenti li tingħin iċabċbulek għal xi ħaġa li se tkisser il-karriera possibbli tagħhom.